Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. L-elezzjonijiet ta' Ġunju huma importanti għax huma għażla li tibda xejn b'xejn u li hija dwar rappreżentanza fil-Parlament Ewropew li tiddefendi l-interess Malti u jekk għandix fiduċja fil-politika progressiva ekonomika tal-Gvern jew il-politika li tħaddan l-Oppożizzjoni dik ta' austerità. Sostna dan il-Prim Ministru Robert Abela f'intervista fuq 103 FM u Newsbook ma' Andrew Azzoppardi. F'intervista ta' 50 minuta li xandret is-sibt filgħodu il-Prim Ministru tkellem fuq qatt ta' temi fosthom dwar l-għajnuna kbira li tal-Gvern waqt pandemija u issa waqt sfidi globali oħra li minkejja din l-għajnuna il-Gvern xorta żamm il-finanzi fis-sod bl-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. Hawn issemma kif illum il-pis tad-dejn xorta huwa iżjed baxx minn dak li sploda taħt Gvern Nazzjonalista ta' Lorenz Gonzi li fi żmien ta' kriżi ferm iżgħar kellu dejn imqabbel mal-prodott domestiku gross li laħħaq is-70%. Tajna l-ikbar żidiet fil-pensjonijiet, tajna l-ikbar żidiet fil-Children's Allowance, zidna l-Carers Grant. Il-wage supplement. Semmejt il-wage supplement laqt bih jiena, tajna trasport pubbliku b'xejn lil kulħadd, żammejna child care fis-seħħ, jiġifieri dik il-pletora ta' inizjattivi u għajnuniet minkejja dan imma jien nitkellem mal-Kummissjoni Ewropea. Tkellimt mal-President tal-Kummissarju tal-Kummissjoni Ewropea meta kienet Malta, meta kellna l-Med9. Għat li serraħ rasek li l-finanzi pubbliċi tagħkom mhumiex waħda mill-concerns li għandha l-Kummissjoni. Dr. Abela tkellem ukoll dwar riformi fil-qrati fosthom fil-kompilazzjonijiet li qed isiru biex jiġi indirizzat id-domin. Ħtarna 4 maġistrati ġodda, propju li xogħolhom se jkun speċifikat għal dan is-suġġett. Mela 4 maġistrati inkwirenti biex jindirizzaw dan id-dewmien. Hawn issemmit l-inkjesta dwar il-konċessjoni tal-istarijiet. Il-Prim Ministru nota kif din l-inkjesta immexxija mill-Maġistrat Gabriel Lavella ilha għaddejja aktar minn 4 snin. Brabta ma' din l-inkjesta, il-Prim Ministru tkellem dwar tħassib li membri prominenti fl-oppożizzjoni fis-soċjetà ċivili u li suppost iħadnu il-prinċipju tas-saltna tad-dritt jgħidu li se jsiru xi tfittxijiet minn qabel dawn isiru u fil-fatt dawn jiġru. Ma tħossokx inkwetat li familjari intimi tal-Maġistrat jikkummentaw dwar dan il-mertu għal il-Prim Ministru li nnota wkoll kif isserħan il-moħħ tal-istituzzjonijiet jaħdmu illum għandu biċċa minnu imxellef. Fuq artikli fil-medja dwar Joseph Muscat u l-elezzjonijiet Ewropej, il-Prim Ministru qal però nagħmel din id-domanda lilek jekk ir-risposta tkun iva għaliex għandi ngħidlu lejn. Intant fl-intervista għam is-suġġett tar-riforma ta' droga u white paper għad-diskussjoni li fuqha stakeholders ewlenin fosthom il-Caritas laqgħu il-fatt li se ssir riforma. Fejn il-qorti tkun konvinta illi traffikant huwa vittma ta' droga u fejn ikun għadda ħafna żmien ir-riabilita ruħu, ir-riforma ruħu. Forsi għaddew kif semmejt inċi 16-il sena mindu kellu 16-il sena u wettaq ir-rejat illum għandu 32 sena studja, gradwa, għandu familja. Jekk il-qorti biss tqis l-għandha tqisu fil-kuntest ta' qorti ta' droga mhux qorti tal-maġistrati, kollha lodda l-qorti. Hawnhekk il-Prim Ministru nota kif l-Oppożizzjoni ippruvat tiskurja punti politiċi dwar dan is-suġġett. Il-Prim Ministru saħaq ukoll li l-pjena għal traffikant ta' droga għandha tibqa' sa mor il-ħabs. Dwar il-ħatra ta' President, il-Prim Ministru qal li l-Oppożizzjoni trid tirrispetta mandat li tal-poplu u għandu jintlaħaq bil dwar persuna li tkun idonea biex tokkupa dik il-kariga. Dwar l-eks direttur tal-ħabs Elix Dalli, il-Prim Ministru innota li dan wiret ambjent mhux faċli u filwaqt li faħħar il-ħidma tmexxija preżenti innota kif Dalli indirizza bis-serjetà il-problema ta' droga fil-ħabs għal il-bilanċ huwa dejjem sfida biex jintlaħaq u kellek sansitra l-eks Prim Ministru Edi Fenekadami li nstab ħati ta' ksur ta' drittijiet fundamentali. Asmani, f'dak pajjiż kellna l-eks Prim Ministru Fenekadami li kiser id-drittijiet fundamentali tal-bniedem ta' u nstab ħati u ta' parsi r-riżenja mbagħad irtira r-riżenja. Il-Prim Ministru Robert Abela attenna l-interess Malti jibqa' l-ewwel u qabel kollox għalih u nnota kif se jibqa' jilqa' il-vuċijiet fil-Partit Laburista mhux bħal ħadd ieħor fil-Partit Nazzjonalista li jgħidilhom tumur. Ma li jena persuni li għandhom vuċijiet differenti fih dan il-partit nagħmel kif jagħmel il-Partit Nazzjonalista li mmur ngħidilhom li huma tumur. Ma tarax, jiena l-vuċijiet differenti fil-Partit Laburista nabraċċjhom u ngħid tara kemm għandhom valur differenti mbagħad noħorġu dejjem prodott illi huwa aħjar.